Ma' 66% tar-rakkomandazzjonijiet li saru mill-Awditur Ġenerali Charles Degwara f'għaxar rapporti fis-snin li għaddew twettqu parzjalment jew qegħdin fil-proċess li jsiru mill-Ministri jew l-entitajiet governattivi. Dan joħroġ mill-ewwel volum b'ġabra ta' dawn ir-rapporti tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO, illi mill-ġdid identifika bosta verifiki illi saru fl-aħħar snin bl-iskop li jevalwa l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet li kienu saru. Fir-rapport li tqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra tad-Deputati, l-NAO jirriżulta li minn 85 rakkomandazzjoni 51 ġew implementati kollha jew kważi kollha, 5 sar progress sinifikanti dwarhom, 12 ftit li xejn, 11 ma ġewx implementati u 6 oħra m'għadhomx aktar applikabbli. Mir-rapport joħroġ li l-Korp tal-Pulizija wettaq 100% ta' rakkomandazzjonijiet li saru mill-Uffiċċju tal-Awditur. Fost oħrajn jingħad li bħala parti mit-trasformazzjoni diġitali l-Korp tal-Pulizija adotta sistemi li qalbu ta' taħt fuq il-proċessi ta' riżorsi umani li inkludi dettalji dwar impjiegi part-time, benefiċċji u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Jingħad li b'din is-sistema ċentralizzata l-Korp elimina bosta sistemi u simplifika l-aċċess għall-informazzjoni. Fil-konklużjoni tiegħu l-Uffiċċju tal-Awditur innota l-isforz li għamel il-Korp tal-Pulizija biex implementa r-rakkomandazzjonijiet. Qal li trasformazzjoni diġitali tejbed mod sinifikanti li proċessar tal-pagi fost oħrajn. Dwar ta' rakkomandazzjonijiet li saru lil pensjoni tas-servizz fejn ġew implementati 13% biss ta' rakkomandazzjonijiet, l-Uffiċċju tal-Awditur ikkonkluda li l-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet illi saru 4 snin ilu jiddependu mis-sistema l-ġdida li trid tiġi adottata. Qal li d-Dipartiment jinsab fl-aħħar stadju biex jindirizza l-problemi matul il-proċess tal-implementazzjoni u jibda jħaddem malajr kemm jista' jkun. Fir-rapport tiegħu l-NAO qal li kull istituzzjoni nazzjonali għandu jkollha mekkaniżmu li jassigura li rakkomandazzjonijiet jitwettqu fi żmien raġonevoli sabiex dan iwassal għal titjib fil-governanza. Verifiki oħra saru fil-Ministeru tas-Saħħa, l-Housing, il-Multi Industrial Parks, l-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali, ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni, id-dwal ta' toroq u servizzi oħra u id-Dipartiment tal-Edukazzjoni.